Baħar jiekol l-art, xita niżla bil-qlil, riħ li jvenven, kienu dawn li kkaratterizzaw il-Gżejjer Maltin tul l-aħħar 24 siegħa maltemp li kkawża ħsarat kbar, weġġa u qatel xi nies. L-Uffiċċju Meteoroloġiku u l-Protezzjoni Ċivili ħarġu bosta twissijiet biex in-nies joqogħdu attenti. Maltempata kkaratterizzata minn xi taqlil u riħ forza 7 li kkawża bosta ħsarat fit-toroq Maltin. One News tkellem ma' Patrick Zara mill-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Malta li spjega li x-xita li niżlet f'pajjiżna fl-aħħar sigħat irdupjet il-medja ta' xita normalment tinżel fi frar. Li kellna fiha ammonti kbar ta' xita. Fil-fatt rapportajna sissa hemm xi 116.8 mm ta' xita. Meta tqis li il-medja ta' matul dan ix-xahar fi frar hija ta' 56.9 mm. Bil-maltemp kien ikkawżat minn arja ta' pressjoni baxxa fuq il-Libja li resqet lejn Malta u komplet tiżviluppa. Maltemp li mistenni jonqos fil-jiem li ġejjin minkejja li x-xita se tkompli tippersisti. Mill-kbir tiegħu jidher li beda jtaffi. Tard fil-fatt wara nofsinhar. Għandu jkun hemm xi ħinijiet fejn jkun ħafna aħjar, ġifieri anke fi pjuttost inqas ħafna sħab. Biss il-possibilità ta' xita ta' ħalbit iżolati jibqgħu sa nhar it-tlieta. L-Uffiċċju Meteoroloġiku tenna li dan qed ipatti għan-nuqqas ta' xita li kellna sa issa. Bitwissijiet maħruġa mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għadhom validi e kif ir-riħ qawwi li qed jaħkem il-pajjiżna qed jikkawża ħsarat kbar kif spjega d-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla. Maħna t-nappellaw biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm sewwieqa fit-toroq jevitaw sakemm tgħaddi din il-maltempata minħabba kwantità kbira ta' siġar li qegħdin jinqalgħu u ħitan li jġarfu u biex kemm jista' jkun hekk ħaffunna x-xogħol għaliex hemm ħafna mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili qegħdin barra biex ineħħu l-perikli li hemm fit-toroq. Kienu bosta li talbu l-għajnuna tal-Protezzjoni Ċivili dan hekk kif fost oħrajn daħlulhom il-mijiet kbar fil-proprjetajiet tagħhom. Filwaqt li saru numru ta' rapporti dwar siġar li waqgħu u bdew jimblukkaw it-toroq. Każijiet li fosthom kien hemm dak li jinvolvi żewġ ġirien, wieħed mill-ġirien uża l-Facebook biex jafża l-ġar tiegħu li waqalu sufan li kien jinsab f'gallerija għal fuq il-mutur tiegħu kawżat tal-maltemp. Inċident li kkawża ħsarat fuq il-mutur. Bil-maltemp wassal ukoll biex xieren ta' safar tal-bejt jinstabu mejta kif inqabdu fix-xita u fir-riħ. U kif jgħid il-Malti frar fawwar jimla l-bjar bl-ilmijiet imlew il-widien ta' Malta fosthom Wied il-Qlejja magħruf aħjar bħala Chadwick Lakes li ġibet lejh numru ta' fotografi bix-xhieni mill-isbaħ li joffra.